Il-ħadd it-tajjeb. Illum 26 ta' Frar l-ewwel ħadd tar-Randan nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta. Matula se jiġi ċelebrat ir-rit tal-għażla u logħti tal-isem lil numru ta' persuni adulti li qed jippreparaw sabiex jirċievu s-sagramenti tal-Magħmudija, il-Griżma tal-Isqof u l-Ewkaristija fil-Fġieli tal-Għid il-Kbir f'April li ġej. Immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna u jikkonċelebraw il-Kappillan Patri Alex Kawki, il-Pirjol Provinċjali tal-Provinċja Agostinjana ta' Malta, Patri Leslie Gatt, flimkien ma' wħud mill-patrijiet tal-Komunità Agostinjana tal-Belt. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Fil-bidu ta' dan ir-Randan imqaddes illum huwa pjaċir kbir għalija nilqa' grupp ta' adulti li se jitgħammdu fl-Għid il-Kbir u wara l-omelija jiktbu isimhom fil-ktieb ta' dawk li huma msejħin għall-Magħmudija, dawk li huma eletti, magħżulin, u hekk isiru katekumeni dawk li qegħdin jippreparaw mill-qrib għall-Magħmudija. I would like to welcome our brothers and sisters who have come here to express their willingness, their readiness to receive the sacraments of initiation, baptism, confirmation, and the Holy Eucharist at the Easter Vigil. We join you in a prayer to God for the gift of mercy, healing, and the gift of life and light. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh, nifs il-ħajja. U l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-mulej Alla ħawwa l-ġnien fl-Eden, in-naħa tal-Lvant, u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U l-mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina għall-ikel. U s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien, u s-siġra ta' tarif, it-tajjeb u l-ħażin. Is-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-mulej Alla. U qal lill-mara, tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien, u l-mara wieġbet lis-serb. Mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna, la tiklux minnu u lanqas m'għandkom tmissuh, inkella tmutu. U s-serb qal lill-mara, le, żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tieklu minnu jinfettu għajnejkom u ssiru bħala Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba għall-ikel u tiġbdek fil-għajn, u s-siġra tħajrek biex tikseb id-den. U ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll il-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebħu li kienu era u ħitu weraq tat-tin u għamlu iħsma. Il-kelma tal-mulej. Ħenna lina mulej għaliex dnibna flimkien. Ikollok ħniena minni, o Alla, fid-djubietek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien, ħenna lina mulej għaliex dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien, ħenna lina mulej għaliex dnibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Flimkien. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja, Sidi, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Flimkien. Qari mill-littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Ħuti kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Kienet għadha ma waslitx il-liġi, id-dnub kien ġa fid-dinja, imma d-dnub ma kienx madud. La darba liġi ma kienx hemm. Madankollu il-mewt saltnet ukoll minn Adam sa Mosè, imqar fuq dawk li ma baqgħux fid-dnub li fih kien waqa' Adam li kien ġbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja ta' Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. U d-don anqas ma hu bħal frott ta' dak il-wieħed li dineb, għax tassew
il-ġudizzju moti fuq dnub wieħed wassal sal-kundanna. Iżda d-don moti wara ħafna dnubiet iwassal għal ġustifikazzjoni. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt permessa dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela, kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lill-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżubbedjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-ubbidjenza ta' wieħed il-ħafna jsiru ġusti. Il-kelma tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħalli l-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur u qallu, jekk inti bin Alla, orna lil dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu, hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu, jekk inti bin Alla, inxteħet għall-isfel. Għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jornalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu, hemm miktub ukoll, iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra x-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu, dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu, itla' x-xitan, għax hemm miktub lill-mulej Alla tiegħek għandek tadura, lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Il-kelma tal-mulej. Illum ippermettuli li f'din l-omelija minnhom mbagħad nindirizza wkoll direttament lil dawn l-aħwa tagħna li se jirċievu l-Mammudija fl-Għid il-Kbir u li llum se jiktbu isimhom fil-ktieb ta' dawk li qed jitħejjew għall-Mammudija. Peress li jifhmu bl-Ingliż minnhom se nagħmel biċċa minn din l-omelija anke bl-Ingliż. Ma l-ewwel nixtieq naqsam magħkom ħsieb propju li jispirani ftit mill-Vanġelu li għadna kemm smajna.
Hija tradizzjoni antika ħafna li fl-ewwel ħadd tar-Randan aħna l-insara nisimgħu x'Ivanġelu għax hemm 3 verżjonijiet x'Ivanġelu dwar it-tiġrib li għaddew minnu Ġesu, it-tentazzjonijiet ta' Ġesu. Aħna qegħdin fil-Knisja dedikata lil Santu Wistin u bħallum naqraw kummentarju sabiħ ħafna ta' dan il-qaddis li għadda wkoll mid-deċiżjoni tiegħu li jsir nisrani u li tgħallmet bħala adult. Aħna nilqgħu lil dawn l-adulti li se jirċievu l-Magħmudija fl-Għid il-Kbir nitolbu anke fuqhom l-interċessjoni ta' Santu Wistin li talbet ħafna liħ il-mama tiegħu Monika u anke bi frott tat-talb ta' ommu iddeċieda meta kiber li jsir nisrani, li jieħu l-Magħmudija. U għamdu San Ambroġ, qaddis kbir ieħor. Illum Santu Wistin jgħallimna li meta inħarsu lejn it-tentazzjonijiet ta' Ġesu nirrealizzaw li dan huwa kliem li għamlinna kuraġġ għaliex bħalma il-mulej jieħu fuqu it-tentazzjonijiet tagħna ta' kull wieħed waħda minna, hekk ukoll aħna permezz tiegħu nieħdu r-rebħa fuq l-għadu tagħna. Hemm espressjoni li nħossha twali ħafna lina il-Maltin. Hija l-ewwel tentazzjoni li biha ix-Xitan iġarrab lil Ġesu. Wara 40 jum ta' sawm, il-mulej ħadu l-ġuħ. U t-tentatur jgħidlu jekk inti bin Alla ordna lil dan il-ġebel isir ħobs. Aħna nimmaġinaw dan id-deżert li m'għandu l-ebda element għajxin fih m'għandu ħafna ġebel u blat. U t-tentatur jgħidlu inti liben ta' Alla, anzi jekk inti liben ta' Alla urini biddel dan il-ġebel f'ħobs. Aħna l-Maltin nisemgħu ħafna drabi din it-tentazzjoni għax il-ġebel qed nagħmluh il-ħobsna ta' kuljum. U r-risposta ta' Ġesu tgħottalina wkoll aħwa. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Minu l-Alla tagħna? Fondamentalment il-mistoqsija li nagħmlu fil-bidu tar-Randan imqaddes. Li mu Alla tiegħek? Il-ġid li jiġi mill-ġebla? Il-kapaċità tiegħek li l-ġebla tagħmilha solt u 2 u 3 u mhux ħobża waħda tixtri, trakkijiet sħaħ. Imma l-Alla insejtu. Għax mhux bil-ħobż biss li jġiblek il-ġebel tgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. It-tentatur jerġa' jsemmilu l-ġebel il-Ġesu, donnu it-tentazzjonijiet marbuta ftit mat-tentazzjonijiet attwali tagħna. Ma din l-industrija li aħna ngħidu ma nistgħux inwaqfuha għax tagħti ħobs lil ħafna nies. U jgħidlu
inxteħet għal-isfel. Hemm miktub li l-anġli jordnalhom jieħdu ħsiebek ħalli ma taħbatx riġlek ma xi ġebla. Hawnhekk il-ġebel isir dak kollu li jfixklek. Dak kollu li forsi isir avversarju tal-ħolm tiegħek, tas-sikurezza tiegħek. U risposta ta' Ġesu tfakkarna li Alla tagħna mhuwiex tal-magic. Hemm xi setet anke fostna li fisem Alla jgħidu jekk inti tkun marit titlob il-Ġesu m'hemmx għalfejn tmur għand it-tabib ta'. Anzi min imur għand it-tabib qed jonqos mill-fidi fil-qawwa ta' Ġesu. Hemmhekk meta nibdew inġarbu lil mulej Alla tagħna. Li jkollna idea ta' Alla magic li tafas bit-tuna u jaqdik, li tixxellu xema u tgħaddi mill-eżami, li tagħmel weda u tfieq. Huwa tajjeb li aħna nafdaw fil-mulej. Imma l-mulej ukoll jistedinna biex nagħmlu dak kollu li nistgħu nagħmlu għal ġittana tas-sew. Nitolbuh il-mulej biex isaffina minn din l-idea ta' Alla li tista' tixtrih tandanna l-mentalità li kollox għandu u kulħadd għandu l-prezz tiegħu. Li aħna, u din hija xi ħaġa antika ħafna ta' naħsbu li nistgħu nixtru lil Alla wkoll. It-tielet tentazzjoni nimmaġinaw wkoll huwa l-mod kif it-tentatur jimpressjona lil Ġesu billi jurih is-saltniet kollha tad-dinja, l-glorja tagħhom. Min jaf x'bini u rieħ. Bini imponenti. U jitolbu xi ħaġa. Dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħet tadurani. Tagħmilni Alla tiegħek. Kemm inkunu boloħ. Jekk aħna ħlejqa ta' din id-dinja ix anġlu jew tad-demmu l-laħam nagħmlu Alla tagħna. Ikun min ikun, ikun min ikun. Hawn nies jaħsbu li huma Allat, ħadd ma jista' lihom. U jippretendu li aħna ninżlu għarkubtejna qudiemhom. Il-kelma ta' Ġesu hija kelma ta' libertà. L-ewwel nett li l-ġuħ tagħna titrasformah f'ġuħ għal dak li hu sewwa. Hija kelma ta' libertà li tneżżana minn kull fruwa meta naħsbu f'Alla, anzi teħlisna mill-idea ta' Alla pupazz tagħna li Alla jista' jinxtara. Hija kelma ta' libertà wkoll meta teħlisna mill-idolatriji kollha tagħna. Ejjew nirrispettaw il-xulxin. Inqimu xbija ta' Alla li hemm f'kull wieħed waħda minna. Imma li nadura lil xi ħadd u ninżel għarkubtejja qudiemu ikun min ikun ma jkun qatt. Għax dik il-libertà li tani l-mulej bid-demm għażiż tiegħu. Joħodili xi ħadd jekk nagħtiha jien minn jeddi. Il-bqija ma joħodili ħadd. My dear brothers and sisters, as you give your name to be part of those preparing for the extraordinary gift of becoming part of the family of Jesus, I encourage you to listen to the word of God today and join us in
seeking the true freedom that Jesus gives us. The freedom for the hunger for power and corruption. The freedom from a false idea of God who is a God of magic. The freedom from idolatry. May the Lord guide you through these 40 days of preparation for your baptism and give you the warm, extraordinary feeling of His grace and His mercy. Reverend Father, Easter is drawing near, and so these catechumens, whom I now present to you, are completing their period of preparation. They have found strength in God's grace and support in our community's prayers and example. Now they ask that after the celebration of the scrutinies, they be allowed to participate in the sacraments of baptism, confirmation, and Eucharist. Those who are to be chosen in Christ, come forward together with your godparents. My dear friends, these catechumens have asked to be initiated in the sacramental life of the Church this Easter. Those who know them have judged them to be sincere in their desire. During the period of their preparation, they have listened to the word of Christ and endeavored to follow His commands. They have shared the company of their Christian brothers and sisters and joined with them in prayer. And so I announce to all of you here that our community has decided to call them to the sacraments. Therefore, I ask their godparents to state their opinion once again so that all of you may hear. As God is your witness, do you consider these candidates worthy to be admitted to the sacraments of Christian initiation? We do. And now, my dear catechumens, I address you. Your own godparents and teachers have spoken to your favor. The Church, in the name of Christ, accepts their judgment and calls you to the Easter sacraments. Since you have already heard the call of Christ, you must now express your response to that call clearly and in the presence of the whole Church. Therefore, do you wish to enter fully in the life of the Church through the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist? We do. Then give your name. Lucy Mufasuda. Emilia.
Anna Pia. Angelica. Maria. Andrea. Adam. Daniel. Michael. Madeline. Elise. Grace. I now declare you all to be members of the elect, to be initiated into the sacred mysteries at the next Easter Vigil. Thanks be to God
Natuhom ċabċipa kbira. A huge round of applause for these people. God is always faithful to those he calls. Now it is your duty, as it is ours, both to be faithful to him in return and strive courageously to reach the fullness of truth, which your election opens up before you. Godparents, you have spoken in favor of these catechumens. Accept them now as chosen in the Lord and continue to sustain them through your loving care and example until they come to share in the sacraments of God's life. I would like to invite the sponsors, the godparents, to put their right hand on the right shoulder of the candidates. Ħuti eżis, dawn il-jiem bdejna randani mqaddes, u qegħdin nistennew iċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tal-passjoni ta' Sidna u tal-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. Dawn il-mażulin li qegħdin irresquhom magħna għas-sagramenti tal-għajt jistennewna nagħtuhom eżempju tat-tiġdid tagħna. Nitolbu lil Alla għalihom u għalina stess biex inwiżnu lil xulxin ħajkunu jistħoqqulna il-grazzi tal-għajt. Nitolbu lil mulej għal dawn il-katekumeni biex jiftakru fil-ġurnata tal-għażla tagħhom u dejjem roddu ħajr lil sidna għal barka li tom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh jgħinhom jinqdew tajjeb biż-żmien li għatihom ħalli jibqgħu sħaħ fiċ-ċaħda li għamlu u flimkien magħna iħabbirku f'emmejjel qaddisa. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għal katekesi tagħhom biex jorruhom il-ħlewwa tal-kelma ta' Alla li jixtieq jisimgħu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għal parrini tagħhom biex bl-eżempju tagħhom jorruhom kif iwettqu fil-prattika it-talim tal-Evanġelju fil-ħajja kollha tagħhom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għal qrabathom biex ma jfixkluhomx, anzi jgħinuhom jgħixu kif l-Ispirtu Santu jnebbahom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għal ġemgħa tagħna biex il-kol kemm aħna f'dan ir-randan nagħtu eżempju ta' mħabba sħiħa u ta' perseveranza fit-talb. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għal dawk kollha li għadhom fid-dubju biex jafdaw fi Kristu u ma jdumux ma jiġu magħna fl-għaqda tal-aħwa. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għalina l-koll u għall-Knisja kollha biex matul dan iż-żmien tar-randan narfu x'inhu tassew meħtieġ biex nikbru fir-rabta tagħna ma' Alla u flimkien ikollna l-qawwa li nwettquh. Ismana nitolbuk mulej. O Alla missier Aziz tagħna, int trid tiġġedded kollox fi Kristu u tiġbed il-bnedmin kollha leħ. Mexxi lil dawn l-uliet mażulin tal-Knisja u għamel li jkunu fidili għas-sejħa tagħhom biex jinbnew fis-saltna ta' ibnek u jirċievu s-siġil tal-Ispirtu Santu skont il-weda tiegħek bi Kristu Sidna. My dear friends, you are about to set out on the road that leads to the glory of Easter. Christ will be your way, your truth, and your life. In his name, we send you forth from this community until we meet again for the scrutinies. Walk always in his peace. Thanks be to God.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu lider u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn il-miet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmilha mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra tan-nubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju. Ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddis li jħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis. U bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għamlimna nwarbu l-ħmira tal-ħasen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja, sa ma naslu biex nieħdu sehem għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santu Wistin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, frinna dnubietna għal ma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, neħdnu bit ta' dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħdnu bit ħennalina. Ħaruf talla li tneħdnu bit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen.
Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun inflejn. Wieħed fuq l-altar tas-sokkors u l-ieħor fuq l-altar taċ-ċintura. Mmorru fl-eqreb post. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobs ħaj u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Fil-waqt li nirringrazzja ħafna lil kappillan, lil provinċjal mill-parroċċja ta' Santu Wistin il-Belt, nawgura lil kull wieħed waħda minna mixja sabiħa
f'dan ir-randan qaddis. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta. L-ewwel knisja li kien hawn f'dan il-post kienet inbniet fl-1571 mill-arkitett Ġilormo Cassar. Iżda l-knisja li qed naraw illum inbniet kważi 200 sena wara minn Giuseppe Bonnici. Fl-1906 ġiet ikkonsagrata biex imbagħad kważi 60 sena wara l-Arċisqof Michiel Gonzi għamilha knisja parrokjali. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, infakrukom tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċi tagħkom għal matul ir-Randan. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek billi żżur is-sit ħinijiet.knisja.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.